nizrira maqudin nitolbu flimkien Santa Katarina u tal-Karmnu ħalli noħorġu rebbieħin Bl-istend mal-kumitat mal-plejers niksbu l-aqwa riżultat aħna tlajn is-surretti lajn għal-fest forza surretti aħna warajkom maqudin il-kol edin ta' wara l-mina l-inna ek jafuna dawk li jippruvaw iwaqfuna ta' ħasabar u ta' widi laħaj spiċċa warajna maħġuwaj tal-intarfa u ħalk il-kol